L-4 filgħodu instabu żewġ qtates imweħħlin ma' salib rashom l-isfel. Il-qtates kienu mweħħlin bil-firdiferru ma' żewġ siġriet floli. Il-firdiferru li qed jintuża f'dawn l-atti makabri dejjem qed ikun wieħed ġdid. Il-qtates instabu mdendlin rashom l-isfel fit-triq Durumblat fil-Mosta. Kif ġara fil-każijiet ta' qabel intuża l-istess sinja mas-salib li miegħu qed ikunu marbuta l-annimali. Fuq il-post mill-ewwel waslu l-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali tad-Distrett u l-Forensika li minnu fih bdew ħidma intensiva fit-tentattiv li elevaw xi traċċi li jistgħu waslu biex tiġi identifikata xi persuna b'konnessjoni mal-każ. X'aktarx li dawn il-qtates ikunu maqtulin qabel ma jiddendlu, dan wara li r-riżultati tal-awtopsja juru li l-maġġoranza tal-qtates imsalbin kienu friżati. Dawn ix-xeni saru kemm xejn komuni fis-16 tax-xahar b'dan il-każ ikun itmien wieħed minn sensiela li rat il-bidu tagħha fis-16 ta' Ottubru ta' sentejn ilu meta dakinhar dejjem fil-Mosta kien instab kelb imsallab. Intant fuq diversi siti elettroniċi matul il-ġurnata kien evidenti s-sens ta' rabja u ta' tħassib dwar kif għadu ma nqabadx il-qattil jew qattila ta' dawn l-annimali sfortunati. Din il-moħqrija mhux biss qajmet reazzjoni mill-pubbliku iżda anke min numru ta' qdiet favur il-ħarsien tal-annimali fosthom il-Cat Club Malta. Marvik Attar Ġalanse, president ta' din l-għaqda, tajt li dawn huma każijiet xokkanti. Kull pet lover, mod partikolari, kull min għandu qtates, ix-xokjat u d-disgustat b'dawn l-affarijiet li qed isiru. Saħansitra din l-għaqda ddeċidiet li tagħti għotja ta' flus lil xi ħadd li jista' jwassal biex tinqabad din il-persuna. Bdejna din ir-reward fund forsi sservi ta' inċentiva biex dak li jkun jekk jaf jissuspetta jew għandu xi ħiel ta' xi ħaġa jgħaddi l-informazzjoni u ovvjament dan jekk iwassal għall-arrest ħanejdu hekk jista' jieħu l-flusu. Intant l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.